nisabu hawnhekk fis-sit ta' Ardalam fejn illum ħanitkellmu dwar il-fosteretri campaign. Inizjattiva sabiħa ħafna li ħareġ biha impjegat ta' Heritage Malta fejn qed noffru l-opportunità lill-impjegati li nagħtuhom żerrija ta' siġar u arbuxelli indiġeni sabiex jindukrawhom u jkabruhom ġodarhom. Ħallimbagħad niżrawhom aħna ġewwa s-siti u l-mużewijiet tagħna. Sa il-proċess fej wara li wieħed ħarċiev iż-żerrija huwa li wieħed ipoġġihom ġo qasrija, jew jekk m'għandekx qasrija tista' tuża kartuna tal-ħalib vojta. Nimlewa bil-ħamrija jew potting soil, nitfgħu ż-żerrija, nattuha b'lejer nerġgħu ta' ħamrija u naraw illi tibqa' għumda. Iż-żerrija waqt li żrajnija fil-qasrija ħanaraw illi ħa tibqa' għumda sakemm hija tinbet. Mbagħad wieħed jista' jibqa' jieħu ħsieb u jara li ma tinxifx u jara li x-xitla tikber b'saħħitha. Ħallimbagħad wara li għaddi l-perjodu nkunu nistgħu nħawluha fis-sit. Din l-inizjattiva toqgħod eżatt mal-missjoni ta' Heritage Malta li mhux biss hi li nħarsu l-wirt kulturali tagħna, iżda wkoll il-patrimonju naturali u l-wirt ambjentali ta' pajjiżna.